Difatti bħalissa din isiru l-aċċertamenti peritali u tekniċi, ħarġet stqarrija il-Kamra tal-Periti illi tajjeb illi wieħed jaqra għaliex hija stqarrija pjuttost dettaljata u ta' tistampa tal-fatti. Għalhekk kienet importanti r-riforma li għamilna fih dan il-Building and Construction Authority. Għaliex dik ir-riforma li saret il-mod kif saħħaħna l-entità flimkien ma' sinerġija li saret ma' CPD f'dan il-każ Transport Malta, l-ESA, entitajiet oħra li ħadmu fuq dan il-każ, serviet biex meta ġie innotat li din il-binja kienet f'periklu, mill-ewwel l-istrutturi ħadmu. Dak li ħdimna fuq f'dawn l-aħħar xhur leġislattivament fuq il-karta, meta ġie għall-prattika ħadem. U għalhekk illi l-inkjesta Jean Paul Sofija ma qadniex riqdin fuq ir-rapport tagħha, imma bdejna nwettquh mill-ewwel u kien b'konsegwenza ta' dak it-twettieq b'saħħtu li għamilna illi dik id-disgrazzja ġiet evitata. U għalhekk ukoll irridu nibqgħu nirriformaw, nibqgħu nkunu effettivi fl-infurzar, naturalment issa tisiru dawk l-aċċertamenti u jekk xi ħadd naqas waqt il-proċess tax-xogħlijiet jekk għaliex bħalissa kif qalet il-Kamra tal-Periti appella tal-kawtela u jien stess għadni ma nafx il-raġunijiet li waslu għal dak il-kollas. Jekk hemm nuqqasijiet min-naħa ta' xi ħadd naturalment li l il-ħidma tal-awtoritajiet issa irid ukoll iħallas il-prezz għal dak li ġara. Ikun hemm żviluppatur, kumpanija, perit, whatever li ikun jidher li jagħmel nuqqas serju. Bħalissa hemm biżżejjed konsegwenzi għal dak il-persuna u dik il-kumpanija. Definittivament u hemm konsegwenzi li joħorġu mill-liġi nnifisha għandek il-liġi tradizzjonali l-kodiċi kriminali. U mbagħad għandek il-liġijiet speċjalizzati tal-Building and Construction Authority innifisha li joffru pieni li huma b'saħħithom ħafna inkluż sospensjonijiet tal-mod kif wieħed jista' jwettaq ix-xogħol tal-liċenzja tax-xogħol jiġifieri. Ma naturalment għalissa sabiex ma nippreġudikax dak l-investigazzjonijiet, jien ma nistax nasal għal konklużjoni meta l-esperti qed jgħidulna għadna dejjem bl-aċċertamenti tagħna. Jekk ikun hemm l-aċċertamenti waslu għalli kien hemm nuqqasijiet ta' kuntrattur jew ħadd ieħor, naturalment min kien responsabbli għal kwalunkwe nuqqas se jkollu jħallas il-prezz. Ikun hemm biżżejjed number one infurzar u number two prevenzjoni minn dal-affarijiet li biex ma jseħħux, vera. Naħseb illi wara, mhux naħseb hekk hu, wara l-inkjesta ta' Jean Paul Sofija, ir-ritmu li biħżidna l-infurzar, ir-ritmu li biħżidna ir-riżors umana ġewwa l-Building and Construction Authority li tinsiex konna aħna li waqqafniha. Kont jien bħala Prim Ministru li waqqaft il-Building and Construction Authority għax ma kienx teżisti f'dan il-pajjiż, jiġifieri kellna settur li ma kienx addirittura kellu entità responsabbli tiegħu. Konna aħna wara l-inċident tal-mibkija Mirjam Paċ lura fl-2020 li waqqafna l-Building and Construction Authority mbagħad wara li nagħlqet l-inkjesta ta' Jean Paul Sofija ftit qabel u wara li nagħlqet ukoll bdejna nsaħħu b'mod qawwi l-Building and Construction Authority u llum nemmel li awtorità illi hija waħda robusta, naturalment ir-riżors umana u riżorsi oħrajn dejjem tibqa' tibni fuqhom, però kif wara dan il-każ ix-xogħol tagħha wettqitu naturalment imbagħad jekk nerġa' ngħid li jekk hemm min naqas se jkollu jħallas il-konsegwenzi. L-aħħar mistoqsija fuq din. Il-KTP qed jgħidu li jkun hemm survey massiġġ tal-bini li diġà hemm u li jkun hemm studji fuq structural integrity, etc. X'taħseb dwar dan? Naturalment bħalissa ħanitkellem fuq il-każ in kwistjoni. Każ in kwistjoni qed isiru l-aċċertamenti tekniċi. Mbagħad mod ġenerali aħna mal-Kamra tal-Periti għandna dialogu miftuħ u kostanti mal-KTP, mal-MDA li ninnota wkoll hemm ċerta sinerġija bejniethom huwa importanti ħafna li jżommu għaliex qed nitħattu dwar l-istess settur u sitwazzjonijiet tal-passat fejn flok sinerġija kien hemm konflitti irridu nibqgħu nevitawhom u llum il-ġurnata hemm din ir-relazzjoni kordjali u mar-regolatur innifsu li hija l-BCA, l-OHSA wkoll jiena nemmen li kull miżura li ssaħħaħ is-saħħa u s-sigurtà kemm tal-ħaddiema li jaħdmu fuq l-antijiet tax-xogħol, kemm ta' dak li qed jgħixu fil-viċinat. Kull proposta għandha tiġi konsidrata u qed jara jekk tali proposti jkunux jistgħu jitwettqu jiena amenable illi nikkonsidra kull proposta li tkompli ssaħħaħ dan is-settur.